fl-ewwel ta' Mejju inaqdu magħna fil-Belt Valletta ħalli nibagħtu messaġġ ċar ħafna favur għajnuna lin-negozji u lill-familji tagħna. Dan kien il-messaġġ ewlieni li għadda l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'attività politika imtella l-ħadd filgħodu fiċ-Ċentru Laburista tar-Rabat. Fid-diskors tiegħu Abela tkellem dwar kif fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern brabta mal-ekonomija dejjem hemm il-ħaddiem u min ħaddem, prinċipju li huwa fil-qofol taċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju tal-Partit Laburista. Dan iwassal biex pajjiżna jikseb riżultati pożittivi li jħallu effetti tanġibli fil-ħajja tal-familji Maltin u Għawġin. Ir-riżultati tiksibhom ukoll billi quddiem l-isfidi tibqa' mal-ħaddiema u viċin in-negozji. U x'inhuma? X'inhuma l-aktar riżultati illi qegħdin niksbu? Ix-xogħol, il-ħolqien tax-xogħol għal kulħadd. Ix-xogħol illi jfisser opportunitajiet aħjar għaż-żgħażagħ u għall-familji Għawġin u Maltin. Dr. Abela tkellem ukoll dwar l-esperjenzi li jiltaqa' magħhom hekk kif l-aħħar jiem huwa ltaqa' ma' diversi ħaddiema u imprendituri fuq il-lantijiet tax-xogħol f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Lil hemm mill-investiment, il-Prim Ministru sostna kif l-għajnuna li jagħti l-Gvern fi żmien ta' sfida ukoll isservi ta' spalla l-ħaddiema u min iħaddem u wastqar kif l-għajnuna tal-Gvern b'mod partikolari fil-forma ta' sussidi fil-prezzijiet tal-enerġija kienet apprezzata ferm minn min iħaddem. Però qalli ħaġa oħra wkoll. B'dil għajnuna li tajtu, assigurajtu il-postijiet tax-xogħol ta' tant u tant ħaddiema. Dr. Abela nnota kif l-istess sar permezz tal-wage supplement bħala parti mill-miżuri li ttieħdu fi żmien l-isfida tal-COVID-19. Dan wassal biex min ħaddem baqa' jaħseb kif se jkun jagħti kabbar u jespandi l-operat tiegħu minflok kif ħajċekken l-operat bħalma jgħid jiġri f'pajjiżi ġirien tagħna. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar l-esperjenzi oħra li jiltaqa' magħhom. Kemm kien sabiħ u mbagħad nisma' stejjer ta' min beda jaħdem ġewwa fabbrika, daħal fid-dinja tax-xogħol meta kien żagħżugħ, beda ġo fabbrika, beda fl-inqas grad fuq il-post tax-xogħol u llum baqa' tiela skaluna mal-modja ta' żmien u llum il-ġurnata huwa manager. Imexxi kumpanija li tħaddem magħha mijiet ta' ħaddiema. Dawn huma il-ħolm, dawn huma l-esperjenzi li rridu nibqgħu nagħmlu realtà. B'mod aktar wiesa, il-ħolm u l-aspirazzjonijiet li ntlaħqu waslu biex il-qatt f'pajjiżna niżel għall-aktar livelli storikament baxxi. Kemm ili Prim Ministru l-ammont ta' dawk jirreġistraw għax-xogħol naqas b'40%. Kull tliet ijiem, żewġ persuni li qabel ma kellhomx impjieg sabu xogħol u nibqgħu nagħmlu dan billi ngħinu lin-nies. Il-mexxej Laburista imbagħad ikkonkluda d-diskors tiegħu b'appell b'saħħtu għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju. Nar l-ewwel ta' Mejju il-koll għandna l-opportunità biex nuru fejn tħabbat il-qalb tagħna, il-qalb tal-ħaddiema, il-qalb ta' min iħaddem, il-qalb tal-pensjonanti. Ejjew nibqgħu naħdmu il-koll flimkien ħalli l-elf proposta ta' Malta flimkien naqilbuhom f'elf kisba l-pajjiżna.